Każ xokkanti nstema fil-qorti jekk kif raġel tressaq mill-pulizija akkużat li rrikatta tifla ta' 15-il sena biex ikollha x'taqsam sesswalment miegħu biex ma jxerriġ pubblikament ritratti tagħha qarwina. L-akkużat Mazar Mushtaq ta' 31 sena mill-Pakistan u li hu residenti ħal-Qormi der quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit u ġie akkużat li sforza tifla minorenni biex tieħu sem f'ritratti pornografiċi li pparteċipa fatti sesswali ma' tifla taħt l-età bl-użu ta' vjolenza, forza jew teddid, li jagħmel filmat pornografiku, li jagħmel użu ħażin mit-telekomunikazzjoni u li produċa filmati pornografiċi bit-tfal. Quddiem il-Maġistrat l-Avukati Veronique Dalli u Dean Healy għan-nom tat-tifla rrakkuntaw kif ir-raġel iffissa fuq it-tifla wara li ltaqa' magħha ftit ta' drabi. Żiedu li meta t-tifla rrifjutat li terġa' tiltaqa' miegħu, ir-raġel ħoloq 3 profili folots fuq il-midja soċjali għatta parsi u terzi persuni jordnawla biex terġa' tirranġa miegħu inkella ir-ritratti tagħha rwieqa jiġu ppubblikati. Fl-aħħar it-tifla ta' 15-il sena ġiet irrikattata li jkollha x'taqsam miegħu sesswalment f'kamra ta' lukanda bil-patt u l-kundizzjoni li ritratti jiġu imħassra. L-ispetturi Paula Chantar u Jeffrey Xikluna li mexxew il-prosekuzzjoni għamlu talba konġunta biex jitkellmu mal-avukat tat-tifla kif ukoll sabiex il-qorti tapponta espert li jkun jista' jikseb l-informazzjoni mill-profili ta' Facebook, Instagram u Snapchat tal-akkużat. Fil-qorti sar magħruf li l-akkużat kien ilu hawn Malta għal 3 xhur hekk kif hu għandu permess ta' residenza Taljana u ġie Malta għall-għan li jkun ma' din it-tifla wara li qabad konverzazzjoni magħha fuq Instagram. L-avukat tal-għajnuna legali Christopher Kirkop dera l-akkużat fejn irrisponda li mhuwiex ħati f'isem Mazar Mushtaq u talab għal ħelsien mill-arrest. Min-naħa l-oħra, il-prosekuzzjoni oġġezzjonat bl-argument ikun li l-akkużat m'għandu l-ebda rabta ma' Malta u li l-vittma minorenni għadha ma teletx tixed u din tgħix viċin il-post tax-xogħol tiegħu. L-ispettur Jeffrey Xikluna stqar ukoll li l-akkużat avviċina aktar persuni bl-użu tal-profili folots tiegħu fuq il-midja soċjali u li dawn għandhom bżonn ukoll jitilgħu jiġdu il-qorti. Fid-deċiżjoni tal-Maġistrat il-ħelsien mill-arrest ma natax bil-bażi tkun li għad fadal numru ta' persuni li jridu jiġdu fil-każ. Il-qorti ordna ddivjet fuq l-isem tal-minorenni involuta fil-każ. It-talba l-ħelsien mill-arrest ma ntlaqatx mill-qorti f'allegat każ ta' mara li ħadet vantaġġ minn numru ta' anzjani. L-akkużata Miriam Karwana ta' 34 sena tresqet il-qorti quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit dan fil-waqt li għandha numru ta' każijiet oħra pendenti b'akkużi marbuta ma' vantaġġ fuq l-anzjani. L-ispetturi Yvonne Farrugia u Xavier Baldacchino akkużaw li l-mara kellha fil-mira tagħha żewġ nisa ta' 80 u 91 sena u li minn għandhom ħadet madwar 100,000 euro billi għamlet ħbieb magħhom u rnexxiela tikkonvinċi lill-vittmi tagħha biex jagħtuha il-credit cards u l-flus. Il-mara ġiet akkużata b'miżappropriazzjoni u frodi u kif ukoll b'serq ta' ġiżirana tad-deb. Għal dawn l-akkużi l-mara respondiet li mhijiex ħatja għalhekk l-avukat tagħha Franco De Bono talab għal ħelsien mill-arrest hekk kif stqar li l-mara kollaborat bi-sħiħ mal-pulizija. Madankollu il-qorti qalet li l-uniku interess tagħha hu li l-bqija tax-xhieda jkunu jistgħu jiġdu b'mod seren, partikolarment hekk kif tfadal ix-xhieda taż-żewġ allegati vittmi anzjani fil-każ. Għannom tal-akkużata deret ukoll l-avukat Janika Vidal f'isem il-vittmi parte ċivile der l-avukat Stephen Tonna Lowell.